U Mosè sejjaħ lill-Iżrael kollu għalilhom isma'u Iżrael l-istatuti u l-ordinanzi li llum qiegħed ngħid f'udnejkom biex titgħallmuhom u tħarsuhom u tagħmluhom. Il-Mulejja tagħna għamel patt magħna f'Ħoreb jew mal-Muntanja Sinaj. Il-Mulej ma għamilx dan il-patt ma' missirietna iżda magħna li l-koll kemm aħna hawn għadna ħajjin. Il-Mulej kellimkom wiċċ imwiċċ fuq il-muntanja minn Ġonnar. Jien kont qiegħed dak iż-żmien bejn il-Mulej u bejnkom biex inħabbrilkom il-kelma tal-Alla. Għax intom bżajtu minn dak in-nar u ma tlajtux fuq il-muntanja. U l-Mulej qal: jien il-Mulej Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu minn dar l-Jasar. Int ma jkollokx Alla toħra għajri jew ħliefi. La tagħmilx għalik l-ebda immaġni skolpita jew xi immaġni ta' xi ħaġa li fis-sema il fuq jew fl-art minn taħt jew fl-ilma ta' taħt l-art. La tmilx qudiemhom u la tqimhomx. Għax jien il-Mulej Alla tiegħek Alla għajjur li nikkastiga l-ħażen tal-missiriet fl-uliet fit-tielet u r-raba' nisel ta' dawk li joboduni u nagħmel ħniena sal-1000 nisel ma' dawk li jħobbuni u jħarsu il-kmandamenti tiegħi. La semmix isem il-Mulej Alla tiegħek fil-batal għal xejn b'xejn ġifieri. Għax il-Mulej ma jżommx bl-ħtija il-min isemmi ismu fil-batal. Ħares jum is-sibt biex tqadsu bħal mordnalek il-Mulej Alla tiegħek taħdem 6 ijiem u tagħmel ix-xogħol kollu tiegħek iżda s-seba' jum ikun mistrieħ fġieħ il-Mulej Alla tiegħek fih la tagħmel l-ebda xogħol int jew ibnek jew bintek jew il-qaddej tiegħek jew il-qaddejja tiegħek jew il-gandus tiegħek jew il-ħmar tiegħek jew il-bima tiegħek jew l-qarib ġifieri il-barrani li joqgħod miegħek biex il-qaddej u l-qaddejja tiegħek jistrieħu bħalek. U ftakar li inti kont il-sir fl-art tal-Eġittu. U l-Mulej Alla tiegħek ħarġek minn hemm bit qawwija u bit-trieħ mindud. Għalhekk il-Mulej Alla tiegħek ordnalek biex tħares il-jum tas-sibt. Weġġaħ il-missier kull ommok bħalma ordnalek il-Mulej biex jitwalu jiemek u tkun ħieni, tkun ferħan fl-art li l-Mulej Alla tiegħek se jagħtik. La toqtolx, la tagħmilx adulterju, la tisraqx, la tixxieġ xhieda qarrieqa kontra għajrek, la tixtieqx mart għajrek, la tixxennaqx għad-dar ta' għajrek għall-għalqa tiegħu, għall-qaddej tiegħu, għall-qaddejja tiegħu, għall-gendus tiegħu, għall-ħmar tiegħu jew għal xi ħaġa oħra li hija ta' għajrek. Dal-kliem qal il-Mulej lill-ġemgħa tagħkom kollha fuq il-muntanja minn Ġonnar u sħab u ċpar bleħen qawwi. U ma żiedx iżjed. U kitibhom fuq żewġ twafel tal-ġebel u ta' omli. Amen. Il-Lut kien jisibu dan il-ktieb bħala Debarim. Debarim, li tfisser kliem. U kliem fit-tul. Aħna bil-Malti ngħidu min jgħid wisq ftit fih risq. Però dan mhux il-kliem ta' xi mara paċpaċa li m'għandix tagħmel. Dan huwa l-kliem tal-Alla. Moddililna permezz tal-qaddej tiegħu Mosè, u Mosè lejn l-aħħar tal-ktieb infatti jgħidilhom orbtu qalbkom mal-kliem kollu li bihom qiegħed inwissikom illum biex tikmandaw minn lulietkom biex jieħdu ħsieb jagħmlu l-kelmiet kollha ta' dil-liġi. Għax din mhix kelma fierħa għalikom. Il-kelma tal-Alla mhix kelma li tista' tarmija, twarraba, titraskura. Id-Deuteronomju jikkonfrontana bl-awtorità ta' Alla fuqna li possedina għax ħalaqna u fdina. Mhix kelma fierħa għalikom, din hija ħajjitkom u bija ittawlu l-jiem tagħkom fuq l-art li għalija se taqsmu l-Ġurdan biex toħtuha.
Tiftakru intom illi l-Izraeliti li ħarġu mill-Eġittu għaddew mid-desert fejn hemmhekk mal-muntanja Horeb jew Sinaj tom l-10 kmandamenti, imbagħad ukoll il-ġiri tagħhom fid-desert għaddew dawn l-40 sena u issa jinsabu mal-pjanuri ta' Moab faċċata tal-Art Imwiegħda. Kull ma kien hemm x'jaqsam bejnhom kienet ix-xmara Ġordan illi kellhom jaqsmuha u jitlu fl-art li Alla wiegħed il-missirietom. U Musa fix-Xuħitu fakru li għandu 120 sena, jagħtihom dawn bażikament 3 priedki tiegħu biex iħeġġiġhom ifakkarhom li huma jinsabu nies f'patt ma' Alla. Lega għandhom relazzjoni sagra ma' Alla illi ma jistgħux jaffordjaw illi jitraskurawha. Meta il-Bibja nqalbet għal Grieg, dik li ħanejdu l-Septuaġinta, dal-ktieb tawh isem ieħor Deuteronomju għandek żewġ kelmiet Griegi, Deuteros li tfisser 2 u Nomos li tfisser liġi, mela t-tieni liġi. Għaliex semmeħu t-tieni liġi dal-ktieb? Għaliex tiftakru illi issa Musa għandu qudiemu udjenza ġdida. Dawk illi irribellaw ma rridux jitlu fl-Art Imwiegħda, Alla qalilhom ħatmutu fid-deżert. U appuntu għalhekk għamlu 40 sena jitlajjaw u jiġru fid-deżert bla skop ta' xejn biex jilħqu jmutu u mbagħad uliedhom jilħqu jikbru u jitlu huma fl-Art Imwiegħda. Dak il-pass dixxiplinarju ta' Alla u allura Musa issa għandu dawn il-ġenerazzjoni ġdida illi jrid jerġa' jagħtihom il-liġi ta' Alla jerġa' jirrepetihilhom għal każ tagħhom biex huma jiftakru u jkunu konxi illi il-relazzjoni tagħhom mal-Alla hija waħda pattwali. Tajjeb, kif għaddilkom, il-ktieb jikkonsisti fi 3 priedki diskorsi jgħidulhom it-trid illi Musa għamel qabel ma l-Iżraeliti daħlu fl-Art Imwiegħda. Hemmhekk imbagħad ħajkunu stabbiliti bħala gens bartom bil-liġijiet tagħhom u l-bqija. U allura il-ktieb tad-Deuteronomju kollu kemm hu nistgħu isuh bħala framework jew qafas tajjeb tar-relazzjoni pattwali illi Alla għandu ma' niesu. Musa jibda billi jagħtihom reviżjoni storika, jgħidilhom x'ġara fil-passat. Jirrakkonta l-ġrajja ta' Iżrael u jiffoka ħafna fuq il-fedeltà ta' Alla. Minkejja l-fatt illi l-antenati tagħhom, sierhom, ommhom, tzijuhom ma kinux fidili ma' Alla baqa' joħsiebhom, jipprovdilhom u wassalhom infatti mal-fruntiera tal-Art Imwiegħda. Urihom ukoll il-ribelljoni ta' l-Iżraeliti u l-avvenimenti ewlenin matul il-vjaġġi tagħhom fix-xari fid-deżert. Musa qalilhom da kollu biex jagħmluhom kuraġġ għaliex qalilhom illi bħalma Alla fdiekom mid-dar tal-jasar, intom kontu il-sira taħt il-Farawn u Alla ħariġkom bit minn duda b'dawk il-kastigi fuq l-art tal-Eġittu, l-istess se jagħmel magħkom. L-istess jagħmel magħkom. U infatti qalilhom il-mulejja tagħkom li jimxi qudiemkom jiġġieled hu stess għalikom bħalma għamel għalikom fl-Eġittu quddiem għajnejkom. U infatti jekk naqraw il-ktieb ta' wara, il-ktieb ta' Ġoswe naraw kif Alla iġġieled għal Iżrael biex infatti tom l-art li wiegħed l-Abraham, Isaac u Ġakob. Il-ktieb imbagħad minn kapitlu 5 sa 28, sezzjoni twila tal-ktieb, għandna istruzzjonijiet jew tagħlim legali, tagħlim tal-liġi. Il-liġi ta' Alla aħna illi nisimgħu minn Ġesu Kristu jgħidilna jiena ma ġejtx biex inwarrab jew inxejjen il-liġi u l-profeti, ġejt biex iwattaqhom. Il-liġi ta' Alla hija tajba, il-liġi ta' Alla nħobbuha, il-liġi ta' Alla toqgħod tagħlina, u allura Musa reġa' jagħtihom dak li ngħidulu dekalogu. L-10 kelmiet, deka 10, logos kelma, dekalogu 10 kelmiet. Aħna nafuhom l-10 kmandamenti. L-10 kmandamenti jiġbru fil-qosor il-patt bejn Alla
u niesu. U il-patt jibda billi Alla jgħidilna jienu l-mulejala tiegħek li ħriġtek mid-dar tal-Eġittu, mill-Eġittu minn dar il-jasar. Alla jippreżenta l nifsu qudiemna bħala Salvatur. U l-emanċipatur tagħna mid-dnub, mill-ħtija, minn taħt il-ħakma ta' Satana, u allura rridu nirrispettawh bħala is-Salvatur tagħna. Kif se nirrispettawh? Billi inwieġbu għal dik l-imħabba tiegħu billi aħna nħobbuh. Kif? Billi nosservaw il-kmandamenti tiegħu. Id-dekalogu Mosè jerġa' jagħtih mill-ġdid għal din il-ġenerazzjoni ġdida u rridu nifhmu illi dak id-dekalogu kien u jibqa' il-fus jibqa' pivotali għar-relazzjoni tagħna mal-Alla. Ikun żball enormi jekk aħna naħsbu li nistgħu inwarbuh għax dak ma jgħodx għalina. L-Apostli u Ġesu irrepetew kull wieħed mill-kmandamenti u saħħu fuqhom illi huma jgħoddu għalina. Din hija l-kelma ta' Alla għalina u allura se nosservaw il-kmandamenti bil-ferħ u bi-gratitudni il għaliex din hija reazzjoni loġika, reazzjoni raġunata tagħna Alla li intervjena fil-każ tagħna għalana mill-ħtija tagħna l-libertà tiegħu u allura aħna rridu nesprimu għad il-libertà. Kif? Billi nosservaw l-kmandamenti tiegħu. Ħafna nies jaħsbu illi meta aħna se nistrutturaw ħajjitna illi rrid nobdi lil Alla f'kull ħaġa, f'kull qasam, f'kull ċirkostanza hija timpoġġi lil nnifsi ġo straight jacket u li l-ispeċi ma nmessa nagħmel xejn allura. Għal kontrarju. Il-bniedem liberu huwa dak illi jagħmel skont kif jgħidlu Alla, għax Alla jaf l-aħjar. Il-bniedem li jidhirlu li jista' jagħmel id-dnub u jagħmel li jfettillu u jagħmel li skont kapriċċieħ dawk bniedem imjassar għad-dnub. U bniedem il-sir. Alla il-liġijiet tiegħu jiliberawna hija l-liġi tal-libertà. Isejħilha ġabu, hija l-liġi tal-libertà u din idu nifhmuha l-aħwa. Alla il-kmandamenti tiegħu mhumiex gravużi, mhumiex bħal kieku peace illi jitħanna u jaffiġna. Hija l-libertà tagħna. Osservaw il-kmandamenti allura bħala reazzjoni għal libertà mogħtija lilna. Kapitlu 5 u vers 6 jgħid jien il-mulejala tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu minn dar il-jasar. U allura int m'għandix ikollok alla oħra u m'għandikx tagħmel taqaf l-idolatrija li tagħmel statwi, vari, ġbijat biex bihom tagħtin qima. U lanqas turi disrispett lill-isem tal-Alla kif nitkellmu dwaru, kif naħsbu dwaru. Ukoll li aħna narfu nistrutturaw il-ħin tagħna, Alla tagħna ġimgħa sħiħa biex naħdmu. F'6 ijiem jgħidilna aħdmu x-xogħol kollu tagħkom u strieħu. Għaliex? Alla jrid jaf li aħna trab u rmiet u maħniex magni. U jrid juri d-dinjità tagħna billi jgħidilna strieħu. Għamlu bħalma għamilt jiena, meta ħloqt ismew tolat f'6 ijiem imbagħad jiena striħajt. U hekk ukoll għandkom tagħmlu intom. Din hija l-vija, il-mogħdija tal-libertà. Il-liġi tfakkarna illi din hija l-pedament tar-relazzjoni tagħna mal-Alla. U ħabna u allura aħna nħobbuh lura. Ġesu jgħidilna jekk tħobbuni se tħarsu l-kmandamenti tiegħi. U li huma l-kmandamenti tiegħu hija bażikament Ġesu qabad dawk l-10 kmandamenti fetaħhom, spjegahom u interprethom tajjeb lid-dixxipli tiegħu. Jekk tħobbuni ħarsu l-kmandamenti tiegħi. Kapitlu 5 vers 29 tad-Deuteronomju jgħidilna illi n-nies kienu qalu l-Mosè ħalli l-Alla jkellem lilek, imbagħad għajdilna intx għalilna, għax aħna ma nistax nissapportu in-nar u dak il-leħen
U kull ma il-mulej jgħidlek aħna se nagħmluh. Għalulu. Isimgħu ir-reazzjoni tal-Alla. Alla qalilhom li kieku kellkom qalb bħal din fikom biex tibżgħu minni u tħarsu l-kmandamenti kollha tiegħi dejjem biex tkunu ħienja. Isimgħuha. Meta nħarsu kmandamenti tal-Alla, x'se jkun ir-riżultat? Se tkunu ħienja. Se tkunu ferħanin. Il-ġrajja tal-bniedem fuq l-art jgħidilna C.S. Lewis hija il-ġrajja hija l-istorja traġika tal-bniedem li qed ifittex il-kuntentizza kullu imkien ħlief fl-uniku post fejn jista' jsiba falla nnifsu. Meta nosservaw l-kmandamenti tal tkunu ħienja intom u wliedkom. Ma se jkompli jafas kemm huwa importanti li ħankunu nafuha l-liġi tal-Alla. Nkunu nafuha, jridu nitgħallmuha. Kapitlu 4, vers 2 jgħidilna la żżidu xejn ma dak li qiegħed nikmandakom u lanqas naqsu minnu biex tħarsu l-kmandamenti tal-mulej Alla tagħkom li jien se nagħtikom. Din hija safeguard għalina. Meta aħna ngħidu jiena ħanimxi fuq l-iskrittura kollha u xejn ħlief l-iskrittura, hemmhekk inkun poġġejt innifsi fi triq it-tajba biex jien nosserva. Jekk ħanżid magħha jew ma nittraskura xi tagħlim minnha, hemmhekk inkun batt it-triq tat-traċedja. Irridu nitgħallmuha l-liġi tal-Alla, din hija l-prattika tagħna minn ġimgħa l-oħra, nitgħallmuha bħala komunità, nitgħallmuha fil-familji tagħna, nitgħallmuha anke privatament bl-istudji tagħna tal-iskrittura u rridu wkoll nagħlmuha lil ħaddieħor. U partikolarment lil-uliedna. Il-dawk li huma l-eqreb u l-eżes għalina rridu nagħlmu l-ġenerazzjoni li ġejja warajna, vera, minn ġenerazzjoni għall-oħra, il-qima tal-Alla trid tkompli u allura nesiġu iva illi ħanitgħallem jien biex ngħaddiha wkoll lil ħaddieħor. Qabel ma bdejt din il-bridka sar xi ħaġa sinifikanti ħafna hawnhekk. Iż-żgħar u ż-żgħażagħ ħallewna. Mhux għax marruduhomx magħna, ma x'narfu kemm importanti li dawn il-ġenerazzjoni l-ġdida importanti li jitgħallmu. Issa ħajdilkom xi ħaġa. Din aħna l-iskola domenikali, forsi intom tafuha bħala is-Sunday School. Skola domenikali, skola tal-ħadd. Bdiet xi 200 sen ilu biss. U bdiet tafu l-għala. Il-għaliex kien hemm wieħed partikolarment li beda jgħid kemm il-ġenituri Kristjani mhumiex jgħallmuhom lill-uliedhom. U la mhux jgħallmuhom huma ejjew nagħllmuhom aħna. Dak kien il-ħsieb, u kien ħsieb tajjeb. Frattant ma nistgħux naħsbu intom ġenituri speċjalment illi għax uliedkom daħlu għal lezzjoni waħda ta' nofsija nhar ta' ħadd li qegħdin jirċievu t-tagħlim adekwat li għandhom bżonn anke minn ġkunitom. Tkunu vera qegħdin tqarqu bi konfuskom, tkunu qegħdin ta' bilħaq boloħ jekk taħsbu illi kien nofsija lezzjoni hija biżżejjed għalihom. Huwa intom bħala ġenituri illi l-Bibbja tesiġi illi għandkom tagħllmu lil dawk l-ulied eżies tagħkom. Il-katekezi ta' kuljum. Illi intom tiġbruhom it-tfal, taqrawlhom l-iskrittura, titolbu magħhom din hija importantissimi. Katekezi regolari, ħanejdu ta' kuljum, tajjeb. Fatti Mosè fil-kapitlu 6, vers 6 jgħid, dawn il-kelmiet li jien qiegħed nordnalkom illum ikunu f'qalbkom u tgħallmuhom tajjeb lill-uliedkom, titkellem fuqhom x'in tkun qiegħed f'darek u inti mhix fit-triq, x'in timtet, x'in tqum u torbothom bħala elm, sinjal fuq idek u jkunu bħala filatteriji bejn għajnejk u tiktibhom fuq ġembejn il-bwieb ta' darek fuq bwiebek. Mosè jgħidilhom għamlu kollox biex il-ħin kollu tiftakru li intom nies f'patt mal-Alla. U Alla tagħkom il-liġi tiegħu biex tkunu ħienja fir-relazzjoni tagħkom miegħu.
Mela għandek talim strutturat, talim illi t-tifel ħatajdlu t-tifla poġġi fuq is-siġġu ħanaqraw u nitolbu flimkien. Tajjeb. U koll talim skont l-okkażjon anke qal intom u mixjin fit-triq jekk qiegħed il-wardija u rajt din ix-xitla tant interessanti b'dak il-ġmiel ta' kuluri, ieqaf u rieħ il-ġmiel tal-kreazzjoni tagħha. Ġifieri skont l-okkażjoni aħtaf dik l-okkażjoni biex tgħallem il-uliedek. Importanti ħafna. Il-liġi u l-Vanġelu jridu jkunu trasmessi lin-nisa ta' warajna. Il-liġi u l-Vanġelu. U infatti fid-Deuteronomju naraw kemm il-liġi tagħha kif ukoll il-Vanġelu. Kif sanurikom. Dan il-fokus jibqa' jirrepeti ruħu tul il-ktieb kollu. Tul il-ktieb kollu għandek il-liġi, għandek il-Vanġelu, u allura jridu nkunu l-għonet aħna li nitgħallmu biex nkunu wkoll għalliema denji tal-kelma tagħha, għalliema b'diliġenza, b'bsulija, b'dedikazzjoni li nagħmlu lill-uliedna dwar l-emejjel tagħha, Alla x'għamel favur tagħna ċeda lill-ibnu ta' ħalina l-koll biex miegħu għedina b'xeħweġ kollha. Għallek ħabb id-dinja li tal-liben waħdini tiegħu. Dak huma l-emejjel meraviljużi tagħha u l-kmandamenti tagħha. Kmandamenti tagħha għad-disċipli kollha ta' ibnu Ġesu. Il-ktieb tad-Deuteronomju jkompli billi ħeġġeġ ħafna għal fedeltà pattwali. Alla jibna kun palma u fidil lejna, aħna kunu fidili lejh. Infatti il-sovranità u l-grazzja tagħha huma miġjuba f'dawl prominenti ħafna. Fil-ktieb Mosè jitkellem ħafna dwar Alla s-sovran, Alla li oġbu jagħti każ tal-poplu ċkejken illi kien il-sir jaħdem għal ħaddieħor. Frattant Alla wera grazzja miegħu. Isimgħu vers kapitlu 7 vers 6 fejdilna int poplu mqaddes lill-monela tiegħek. Il-monela tiegħek għażlek biex tkun poplu maħtur għalih. Minn fost il-popli kollha li huma fuq wiċċ l-art. Di s-sovranità tagħha. Alla li oġbu iħobb poplu ċkejken, ma ħabx l-Eġizzjani, ma ħabx l-Assirjani, il-Babilonjani. Il-Molej ma ħabkomx u lanqas għażilkom għax kontu aktar fil-għadd minn xi poplu ieħor. Intom kontu niżgħar fost il-popli. Iżda il-Molej ħabkom u għax rid iżomm il-ħalfa li ħalef il-missirijietkom ħariġkom minn dar li jasar minn id Farawn sultan tal-Eġittu. Kun għaf mela il-morala tiegħek huwa Alla ta' kelmtu, Alla fidil. Alla li ġibidna lej bl-imħabba tiegħu ikomplija dik il-mħabba tiegħu lejna. Alla tal-patt. Għalhekk Mosè jagħtihom dik aħna ngħidula bħala ix-xema. Ix-xema lill-Lut mhux biss kienu jitgħallmu bl-amment li anke jirrepetuha 3 darbit kuljum. Ix-xema jew ixma jew isma. Isma. Għax infatti jekk tibda, Mosè jiġbdilhom l-attenzjoni u jgħidilhom isma'u Iżrael. Il-mulejla tagħna huwa mulej wieħed. Huwa mulej Jakkid. Jakkid. Il-Lut kellhom żewġ kelmiet għal wieħed, Jakkid jew eħad. Jakkid huwa wieħed kompost minn ħafna. Aħna l-kelma anqut eneb huwa ħaġa waħda ma kompost minn ħafna eneb. Il-mulej tagħna huwa il-mulej Alla tiegħek huwa il-mulej Jakkid. Għaliex illum nafu li huwa il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. 3 persuni distinti minn xulxin, 3 persuni divini, u frattant ma ngħidux illi nemmnu fit-3 Allat. Imma f'Alla wieħed. Dak huwa l-Alla ta' Mosè huwa Alla tagħna. Isma' Iżrael mulej tagħna huwa mulej wieħed u int
jekk huwa l-mulej wieħed u l-uniku wieħed ħaju veru, u l-allat l-oħra kollha tal-pagani tal-Moabbit u l-Perzin u l-Filistin kienu huma allat folots, allat maħluqa bl-immaġinazzjoni tal-bniedem. X'għandha tkun ir-reazzjoni tagħna li Alla wieħed? Isimgħu, u int għandek tħobb il-mulera tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u bil-qawwa tiegħek kollha. La nafu li Alla huwa wieħed, huwa l-uniku Alla, it-tweġiba tagħna lejh se tkun imħabba. U ħabna aħna inħobbuh. Kif għattilkom, ħafna mill-ktieb huwa liġijiet speċifiċi jisu Alla fil-versens tal-kelma jindaħlilhom f'kull qasam u f'kull sfera u f'kull dipartiment ta' ħajjithom. Ma jħallix pulsier illi Alla ma jikklejmjaħx għalih innifsu. U bid-dritt Alla għandu il-jett illi jkollu il-ħakma u l-gvern u l-kontroll ta' ħajjitna kollha. Għalfejn jagħmel hekk? Għax huwa Alla ħjur. Alla ħjur ġifieri Alla huwa tant marbut magħna ma' wliedu illi ma jridniex li aħna nisvijaw u nagħtu l-lealtà tagħna lejn allat li mhumiex allat. Dan liġijiet speċifiċi, istruzzjonijiet dwar kollox ta' kif għandhom jinġibu flimkien il-qrati tagħhom kif għandhom ikunu, jekk jiġri hekk x'għandkom tagħmlu, jekk jiġri hekk x'għandkom tagħmlu. U forsi meta taqrah tgħid jitlilhom mhux biss fit-toroq fl-isqaqien kollha. Impressjonanti ħafna. Impressjonanti wkoll kif jgħidilhom illi meta intom se tirtu l-art il-Kanan kif difatti jagħmlu taħt Ġoswe, x'kellhom jagħmlu biex jagħtuh qima. Alla ried li l-qima tiegħu, il-qima offruta lilu tkun f'post wieħed. Post wieħed. Aħna nafu illi dal-post huwa Ġerusalemm fejn kellu jinbena it-Tempju. U post wieħed apposta il Alla kien jaf illi jekk il-qima ħad tkun f'post differenti, iċ-ċans bik ħajkun illi n-nies jibdew joħolqu forom ta' qima differenti u allura jaqgħu fl-idolatrija. U infatti, intom tafu l-istorja tal-Lut fit-Testament il-Qadim x'ġara. Il-poplu nqabad f'idolatrija kbira. Wara Salamun, il-Saltna ta' Iżrael inqasmet fit-tnejn, is-Saltna tat Tramuntana u l-Ġudea. Is-Saltna tat Tramuntana saħansitra għamlu isimha għadi. Żewġ oġiela, wieħed f'Dan u l-ieħor f'Beerxiba biex in-nies ma jmorrux Ġerusalemm biex jagħtu qima l-munej. Lut dawn kienu. Li jgħidu illi jemmnu f'Jahwe. Nies illi waqgħu f'idolatrija lampanti. L-idolatrija hija qabda ma' ruħna. U Alla jrid u jesiġi illi l-qima tagħna tkun pura u appuntu f'dak iż-żmien qalilhom se jkollkom post, kapitlu 12 vers 11 isimgħuh. Ma tkun hemm post li l-mulera tagħkom ikun għażel biex fih jammar ismu. Hemm iġġibu kull mordnalkom l-offerti maħruqin tagħkom, is-sakrifiċċji tagħkom, l-għexur tagħkom, l-għotjiet ta' jdejkom, il-wediet mażulin tagħkom li intom wettu l-mulej u tifirħu qudiem il-mulej. Għal dal-boħra din in-nota ta' ferħ li jataxxani. Jekk ħanubduh se jkun riżultat ferħ. Jekk se nqimu l-mulej se jkun ferħ. Alla u Alla l-imbierek. Xi tfisser? Alla l-ferriħi li jferraħ il-dawk li jonorawh. Alla jitkellmu wkoll ħafna dwar il-ġustizzja, il-kumpassjoni u l-ħajja kwotidjana tagħna. Amin, kif se nkunu, kif se nirrelataw ġustament ma' xulxin, kif se nuru kumpassjoni ma' xulxin, ħniena, tiftakru Ġesu qal jiena ħniena rrid, mhux sakrifiċċju. Ħniena rrid. Il-ħniena u l-kumpassjoni
huma aċċentwati ħafna fid-Deuteronomju. Isimgħu pass minnhom. Għamlu mela ċirkonċiżjoni f'qalbkom u tkunux iżjed raskom jibsa. Jekk aħna se jirnexxielna nobdu l-liġi tal-Alla u nobduha kif jixtiequ, ma nistgħux nobduha bħala nies mitlufa. Ma nistgħux. L-ewwel u qabel kollox irid ikollna qalb imġedda. Qalb imġedda mill-Ispiritu Santu. Dak li aħna insejħula it-twelid mill-ġdid. U Ġesu qal jekk wieħed ma jitwilx mill-ġdid, ma jistax jidħol fis-saltna tal-Alla. Ma jistgħux narfu ħil-Alla. Ma nistgħux nirrelataw miegħu. U allura għamlu din iċ-ċirkonċiżjoni f'qalbkom. Possibbli kapaċi nagħmluha lilna nfusna? Dak huwa l-obbligu tagħna. Mosek kien jaf li maħniex kapaċi nagħmluha. Però fl-ħadd dak tibda xejdilhom il-molela tagħkom se jagħmlilkom iċ-ċirkonċiżjoni f'qalbkom. U jagħmililna. Hija l-obbligu tagħna li aħna noffru l-qalb sinċira u sħiħa u lejali lejh. Ma nistgħux nagħmluha bil-ħila tagħna. Alla jagħmilha għalina. U allura imbagħad b'dik il-qalb imġedda ikompli jgħidilna il-molela tagħkom u Alla tal-Allat sit is-sidien Alla l-kbir, il-qawwi u tal-biża' li ma jħares lejn wiċċ il-bniedem u lanqas jieħu tixħim. U lanqas li jagħmel ħaq lill-intim isimha lill-armla, iħobb lill-qarib, iħobb lill-frustier. Aħna poplu li għandna fostna ħafna frustieri, ħafna barranin, 5 Maltin għal wieħed frustier li jgħixu magħna. Alla jagħti każ ukoll lill-frustier billi jagħtih l-ikel u l-biż, ħobbu mela lill-frustier, lill-barran ħobbuh għax intom ukoll kontu frustier fl-art tal-Eġittu. Jekk niftakru x'konna aħna konna l-sira ta' dnub, u Alla l-liberana, u Alla tagħna l-maħfra tiegħu, u allura aħna kif ħanirrispondu man-nies ta' madwarna billi nħobbuhom, naħfrulhom, nkunu kumpassjonali magħhom. Il-mulej jisħaq fuq din il-soċjetà ġusta illi jaċċentwa jagħmel enfasi fuq il-ħarsien u l-għożża lejn kull min huwa vulnerabbli, inkluż ir-romol, l-orfni u l-istranġieri. Ibża mill-molela tiegħek, lilu għaqdi, miegħu intrabat, bismu waħlef, u l-fuħrija tiegħek u Alla tiegħek li jagħmel għalik dal-ħwejjeġ kbar tal-biża' li għajnejk raw. Il-ubbidjenza tagħna hija sempliċement ir-responsorjal, ir-reazzjoni għall-Evanġelju li Alla waslilna. Aktar tard fil-ktieb minn kapitlu 26 quddiem nisimgħu dwar barkiet għall-ubbidjenza u saħtiet għad-diżubbidjenza. Alla jagħmilha tant ċara, x'inhu ma l-options għalina. Jesu nkunu mbierka minnu, jesu nkunu misħutin minnu. Fil-ġudizzju finali, meta Ġesu jifred l-umanità kollha fuq il-lemin u x-xelluk tiegħu, in-naċ mill-mos, il-dawn jgħidilhom irtu intom is-saltna mħejja likom mit-tissis tad-dinja. Imma l-dawn jgħidilhom morru tbedu minni ja misħutin fin-nar imħejji għax-xitan u l-anġel ħżiena tiegħu. Bħalma Alla għandu l-imberkin tiegħu hemm ukoll iva il-misħutin tiegħu illi jikkalpestaw u jiddiżonoraw il-liġi tiegħu. Is-saħtiet il-barkiet pronunzjati ħantikom daqsxejn toma tagħhom x'barkiet huma dawn. Kapitlu 26 vers 17. Illum int stqarrejt lill-mulej u Alla tiegħek u li timxi fit-traqat tiegħu u tħares l-istatuti tiegħu u l-kmandamenti tiegħu u l-ordinanzi tiegħu u li tisma' min leħnu. Il-poplu kwiet il ħanisimgħu min leħnu. U l-mulej stqarr illum li int il-poplu maħtur tiegħu, poplu magħżul tiegħu, bħalma wedek u li int għandek tħares il-kmandamenti kollha tiegħu u li hu jollik fuq il-ġnus kollha li għamel għal fuħrija isem ġieħ u tkun int poplu imqaddes lill-mulej tiegħek bħalma qal. Din hija l-ogħla barka immaġinabbli li aħna nistgħu niċċievu. Li nkunu nies magħrufin minn Alla, magħrufin minn Alla. Bħalma qal Pawlu lil Timotju, il-mulej jaf il-dawk li huma tiegħu, jaf
in-nies illi għandhom qalbhom mogħtija u dedikata għalih. Bl-istess mod ukoll hemm is-saħtiet kapitlu 27 vers 26 hemm diversi saħtiet il-min jikser s-sibt, saħtiet il-min juri disrispett lill-ġenituri tiegħu, saħtiet għal min jabbuża sessualment. U l-aħħar waħda simgħa din, l-aħħar waħda misħut minn ma jżommx il-kelmiet kollha ta' dil-liġi billi jagħmilhom. U l-poplu kollu jgħid Amen. Min minna qatt żamm il-kelmiet kollha ta' dil-liġi? Ħadd minna. U għalhekk għandna bżonn l-Evanġelju. Il-liġi għalla tajjina biex nosservawha, però ma nosservawhiex perfettament. Il-liġi allura dejjem tippuntana lejn Kalvarju. Is-Sinaj, il-muntanja Sinaj, twassalna għall-muntanja tal-Kalvarju. Hekk jaħdem Alla magħna. Jagħtina l-liġi, ma l-liġi ma nistgħux ngħidu sinċerament li obdejnija. Il-liġi hija l-għalliema tagħna biex toħodna għand Kristu biex nkunu ġustifikati magħdudin ġusti quddiem Alla bil-fidi fih. Bil-fidi fih. Qatt ma nistgħu nirraġunaw li jiena kemm qed nobdi u allura ħaqni l-ġenna ara ma taqax f'dak l-iżball traġiku. Le, il-liġi nobduha għax Alla ħabna. Għax Alla ħabna. Ekku. Il-saħtiet u l-barkiet allura iservu bħala motivazzjoni. Le, ma rridiex is-saħta tal-Alla. Tkun l-ar ħaġa li qatt tista' tiġrili. Imma rrid u nixtieq u rrid nfittex il-barkiet tal-Alla. Mosè qed jgħidilna allura illi l-għażliet tagħna iħallu konsekwenzi. L-għażliet tagħna iħallu konsekwenzi għaż-żmien u l-eternità. L-aħħar tal-ktieb ukoll naraw kif Alla bħalli kieku iġeddet il-patt ma dal-poplu ġdid. Poplu li meta ħarġu mill-Eġittu kienu għadhom trabi jew tfaġ kejknin jew kienu għadhom qasbis twildu. Missa għaddew dal-40 sena u għallu għandek poplu frisk Alla iġeddet il-patt miegħu. L-istess patt tajjeb ħanidu jimponieħ skont il-tjieba tiegħu fuq dan il-poplu ġdid. Is-sovranità tal-Alla tibrilla hawnhekk. U l-Iżraeliti huma msejħa biex jagħmlu għażla konxja. Jien personalment irrid insegwih lill-Mole Alla tiegħi. Irrid nobdih, irrid nonorah fid-deċiżjonijiet kollha tiegħi tul ħajti kollha. Kapitlu 30 vers 19 jgħidilna insejjaħ is-sema, mhux qed jitkellem hawnhekk, insejjaħ is-sema u l-art biex jiġdu kontra tagħkom li jien qed illum qudiemkom il-ħajja u l-mewt. Id-debarim il-kliem tiegħu li kellem l-Iżrael huwa kliem ta' konsegwenza enormi. Enormi. Għaliex? Għaliex poġġa qudiemhom il-ħajja u l-mewt, is-saħta u l-barka. Għalhekk għażel il-ħajja biex tgħix sew int u sew nislek warajk. Wow! Għażel il-ħajja, għażel il-ħajja. Alla qed jindirizza għal kull wieħed waħda minna ninsabu fejn ninsabu għażel il-ħajja. Nis li spiċċaw fil-kundanna tal-infern hija ħtija tagħhom. Għaliex? Għax għażlu s-saħta. Għażlu s-saħta. Dej xi ħaġa bejnek u bejn Alla waħdek. Għażel il-ħajja biex tgħix, biex tħobb il-Mole Alla tiegħek. Għaliex għalhekk maħluqin aħna. Alla ħalqna biex narfuh, nħobbuh, nservuh, ingawduh, biex tħobb il-Mole Alla tiegħek u biex tisma' leħnu, biex tingħaqad miegħu għax hu ħajtek. U ħajjitna. Alla hu ħajjitna.
Biologikament m'għandix ħajja parti minn Alla. Spiritualment m'għandix ħajja parti minn Alla. Fih ngħixu u nitħarku u għandna l-istess esistenza tagħna. Il-bniedem arroganti li jaħseb li jista' jgħaddi minn Alla. L-atej li jiftaħru kemm huma bravi, l-agnostiċi, Mosè qed jgħidilna u ħajtek u tul jiemek biex tgħix fl-art lil mulej ħalef il-missirietek l-Abraham, l-Iżak u lil Ġakob biex li jagħtikom. Alla wedhom li jekk jobtuh igawdu ħajja tranquilla, taslim, ta' abbondanza fl-art tal-Kanan. Alla lina jwedna xi ħaġa aħjar. Li namru fil-preżenza tiegħu fil-ġenna. Nistennew dik it-tama mbierka meta mbagħad Sidna Ġesu Kristu joħloq smewwiet u art ġodda. U jagħtihomna il-wirt tiegħu, werrieta miegħu jekk miegħu mbagħtu biex miegħu wkoll nkunu glorifikati. Il-ktieb jibda jikkonkludi billi jgħidilna Mosè x'għamel lejn l-aħħar net ta' ħajtu. L-atti finali ta' Mosè. L-ewwel net, Mosè jaf illi xi ħadd irid jħoddu postu bħala il-mexxej tal-poplu talla u allura jikkummissjona lil Ġoswe. Ġoswe huwa isem li jfisser l-istess bħal Ġesu. Ġoswe li daħħalhom fl-art imwiegħda. Mosè li jirrappreżenta l-liġi wassalhom sal-art imwiegħda ma setax daħħalhom huma. Ma Ġoswe daħħalhom. Kapitlu 31 naqraw Mosè sejjaħ lil Ġoswe u qallu quddiem Iżrael kollu żomm ibes u għamel kuraġġ għax int għandek tmur ma dal-poplu fl-art lil mulej ħalef il-missirijietkom li jagħtikom u int tagħtilhom bħala wirt. U l-mulej li jmur qudiemek. Kull darba, ħajkollhom mexxej ġdid, Ġoswe, bniedem bħalhom. Imma fl-ħabba, u għal-mulej li jmur qudiemek, ikun miegħek, ma jħallikx u lanqas jitilqek, la tibżax u la titwerwirx. Aħna kollha kemm aħna għandna il-sejħiet tagħna min għandu ħafna responsabilità, ma għandu inqas responsabilità. Ma nix għafen nitwerru u nibżaw. Il-mulej ikun magħna u mhuwiex se jitlaqna. X'jagħmel ukoll Mosè qabel imut? Jgħallem kanzunetta lill-Iżrael biex jgħalmuha bl-amment ħalli jkantawha. U dik il-kanzunetta kienet tixed kontra tagħhom stess. Illi huma kienu se jitilquh lil Alla, kienu se jagħtuh biż-żewġ, kienu se jkunu arroganti miegħu, jitilquh, jippreferu l-idoli tal-nazzjonijiet ta' madwarhom. U ma saqalhom dik titgħadmu bl-amment biex tkantawha u tkun qed tixlu konfuskom kemm kontu ingrati li Alla. Kanzunetta ta' twissija u barka imma wkoll bħala xhieda kontrihom. Ismgħu parti minnha. Għax jiena nniedi isem il-mulej għatu ġieħ lill-Alla tagħna u għall-blata. Emil huwa perfett għax tal-ħaq huma traqatu kollha Alla ta' kelmtu u bla ħażen ġustu rettu. Imxew ħażin miegħu mhumiex u liedu minħabba d-difett tagħhom iżda huma nisel maqlub u jitħassar. Fina fuq dak aħna ġens maqlub. Jekk Alla ma jidrittanix nibqgħu nies maqluba. Ukoll Mosè qabel imut bħala profeta tal-Alla ibbierak 12 tribu ta' poplu ludi ki konsisti fi 12 grupp ta' nies li ħarġu mit-tfal ta' Ġakob. U jberkom wieħed kapitlu 33 jibda jekkara. Il-mulej ġie minn Sinaj u der fuqhom minn Sejir u idda mill-muntanja ta' Faran wasal minn fost l-eluf imqazza min idu l-lemenija kien ħireġ in-nar tal-liġi tiegħu. Iva. U iħobb lil poplu. Alla resa lil poplu Iżraelita. Tom patt biex josservawh
u qed jiddikjara u iħobb il-poplu tiegħu, il-qaddisin kollha tiegħu huma fidejk, huma joqogħdu f'riġlejk, kulħadd jieħu minn kliemek. Imbagħad għandna rappont dwar mewtu meta qallu itla fuq il-muntanja Nebo u hemmhekk tara l-art li jinsanati lill-Iżraeliti. Mifruxa qudiemu. Għallu se tara, però m'intix se tidħol fija illa għaliex inti ma weġġaħtnix quddiem il-poplu ta' Iżrael. Meta għadlek kellem il-blata flok ma kellimta, drabta darbtejn bil-bastun tiegħek. U hemmhekk Mosè iddiżonra tgħidli għal ċuċċata bħal din. Alla jrid ikun onorat. Iva, ta' bilħaq Mosè kien profeta kbir. Meta tela fuq il-muntanja Nebo hemmhekk imbagħad miet u ħadd ma jaf fejn difen. Ħadd ma jaf. Il-karriera tremenda ta' dar-raġel itemtem li għallu mur għand Farun u għajdu hekk jgħid il-Mulej, ħalli l-poplu tiegħi jitlaq. U dik il-karriera fejn kemm il-darba Mosè xeba, dejja għax għal dal-poplu xbajt. U frattant Alla żammu, Alla inqeda bih. Tgħidu li kif għandna l-rekordju tal-mewt tiegħu meta nafu li Mosè kiteb il-Ġenesi, Esodu, Levitku, Numri u Deuteronomju. U hija ħaġa ċerta li kitebhom Mosè. Meta Ġesu l-Apostli kwotaw mill-Pentateuku minn dal-kotba, jgħidu Mosè qal. Mosè qal. Soluzzjoni faċli. L-aħħar kapitlu bewit ieħor tal-Deuteronomju kitbu xi ħadd warah probabbilment Ġoswe bħala eluq, bħala epilogu tal-Pentateuku kollu. Xi ħaġa li hija raġunata naħseb jiena. Nikkonkludu billi nsemmu xi ħaġa dwar Ġesu u d-Deuteronomju. Kif għandhom x'jaqsmu flimkien? Sidna Ġesu Kristu u d-Deuteronomju. Mill-kotba kollha tal-Patt il-Qadim Ġesu kwota l-iżjed naħseb tistgħu timmaġinaw mis-Salmi. Is-Salmi huma l-Bibja żgħira. Tkun taf is-Salmi tkun taf isek il-Bibja kollha. Tifhem? Però t-tieni l-aktar ktieb li kwota minnu ktib tad-Deuteronomju. 15-il darba. Meta kien fid-deżert bil-ġuħ u resaq il-xitan biex iġarbu, kull darba Ġesu bis-sejf tal-kelma tal-lafidu. U miktub. U minn fejn kwotalu 3 darbit mid-Deuteronomju. Apparentament id-Deuteronomju kien wieħed mill-kotba favoriti ta' Sidna Ġesu Kristu. Għaliex m'għandux ikun tagħna? Għaliex m'għandux ikun tagħna? Qed nagħtikom dawn il-sinossi osra jiena tal-kotba. Alla ħasb tieħduhom bħala issa nafu għax dik darba smajt pilietka ta' nofsija għal tibda Deuteronomju nafu. Qed nagħmluhom dawn biex inħajjarkom tmorru issa fis-sors u taqraw għali konfuskom. Tisimgħuhom hemm audio tal-kotba illi huma brillanti, moqrija sbieħ ħafna. Ġesu huwa wkoll imbassar f'dan il-ktieb. Mosè jipprofetizza illi warajh xi darba kellu jidher profeta jerġa' akbar minnu, akbar minn Mosè. Tgħidli kif jista' jkun? Għaliex il-ktieb isimgħu kif jagħlaq. Ħadd ma kien bħal Mosè f'dawk l-għeliem u l-Eġubijiet kollha li l-Mulej batu jagħmel fl-art tal-Eġittu kontra Farawn, kontra l-qaddeja kollha tiegħu, kontra l-art kollha tiegħu. U lanqas ħadd ma kien bħalu f'dik lid qawwija u f'dak il-ħwejjeġ kollha tal-biża' kbir li Mosè għamel quddiem għajnejn Iżrael kollu. Daxen rakkomandazzjoni qawwija għal Mosè. Ħadd ma kien hemm bħalu. Imma Mosè nnifsu fil-ktieb jgħid illi xi darba Alla tibatilkom profeta akbar minni. M'għandniex dubju li dan il-profeta huwa Ġesu Kristu. Pietru hekk jgħid fl-Atti kapitlu 3 vers 20 u Stifnu l-istess ħaġa.
meta defenda lilu nnifsu għaliex jilqa' lil Ġesu ta' Nażaret bħala Messija, għalilhom Mosè għalilkom illi għad jibgħatu Alla tal-profeta u jismu Ġesu. Isimgħu il-profezija fil-Deuteronomju 18, vers 15. Il-mulejala tiegħek għajjimlek profeta bħali minn fostok, minn ħutek. Ġifi ħajkun ludi bħali. Isimgħu lilu. Mosè serva fid-dar ta' Alla bħala servjent. Ġesu huwa liben fid-dar ta' Alla. Mela min hu l-aktar importanti? Ġesu. Mosè kien il-preparazzjoni għal Mosè. Ġesu nnifsu jgħid Mosè tkellem dwari. Kieku intom verament temnu f'Mosè, kontu temnu lili għax Mosè tkellem dwari. U ekku. Dan ukollu li inti xtaqt mill-mulejala tiegħek f'Ħoreb f'nar il-laqa meta billi qed tħallinix nerġa' nisma' leħen il-mulejala tiegħi lanqas tħallini nar iżjed dan in-nar kbir li ma mmutx. Il-mulejqa li sewwa tkellmu se nqajmilhom profeta minn fost ħuthom bħalek u nqiegħed kliemi f'fommu u jgħidilkom dak kollu li nordnalu. Il-kliem ta' Ġesu Kristu u l-kliem ta' Alla għalina fuq l-awtorità ta' Mosè nnifsu. Mosè hawnhekk f'dan il-ktieb ipoġġu qudiemna l-liġi ta' Alla u għalilhom din il-liġi qrib tagħkom. Tgħodux iġġibu skużi u tgħidulu kif ħanitla fis-sema biex inġib il-liġi? Le, qiegħda f'ommok. Jew kif ħanaqsam il-baħar biex immur inġib il-liġi ta' Alla? Mosè għalhom jinġibtilkom il-liġi ta' Alla. Pawlu jissellef dak l-istess diskors u jgħid li il-kelma li Mosè wassal lin-nies kellhom bżonna hija l-liġi li tidderġina li tagħmilna ħienja u l-bqija. Però Pawlu jitkellem hekk imbagħad fir-Rumani 10 vers 6. Il-ġustizzja li tiġi mill-fidi tgħidlek la tgħidx f'qalbek min se jitla fis-sema qed jikkwota l-Mosè hawnhekk bid-Deuteronomju. La tgħidx f'qalbek min se jitla fis-sema jiġifieri biex iniżżel il-Kristu minn fuq. Jew min se jinżel fil-qiegħ jiġifieri biex itella l-Kristu mill-imwiet. Imma xi tgħid? Ħaġi kwota lil Mosè kapitlu 30. Il-kelma qiegħda ħdejk f'ommok stess u f'qalbek. Jiġifieri l-kelma tal-fidi li ħana xandru. Mosè ġab kelma tajba minn Alla. Ġesu jġibilna kelma aħjar. Il-kelma tas-salvazzjoni. Lek inti tistqar b'fommok il-sidna Ġesu u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, int se tkun salvat. U din hija l-ewwel qabel dak li għandna bżonn li nkunu salvati. Li nkun meħlusa mill-ħtija tad-dubietna, mill-kundanna u biss fi Kristu Ġesu. Li aħna għandna tama għaż-żmien u għall-eternità għax bil-qalb il-bniedem jemmen biex ikun ġustifikat quddiem Alla, biex Alla jaħfirlu. U bil-fomm wieħed jistqar għas-salvazzjoni. Amen.